għaliex tal-ħajja ssir. Fik is-seta, fik il-ħina, intfawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ħutejjew naħalfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Se niċċelebraw l-quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija bidu tal-ferħ tagħna. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Kalinu Azzopardi u Joe Grima. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemejl, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, inti jogħġbok timla bil-ferħ id-dinja meta ibnek sar bniedem bħalna. Għamel li aħna u nqimu lill-Verġni Marija bħala l-bidu ta' kull ferħ tagħna nimxu bla qiegħda fit-triq tal-kmandamenti tiegħek biex hemm ikunu qlubna fejn jinsab il-għena tas-sew. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qatlu lil Zakkarija bejn is-santwarju u l-artal. Qari mit-tieni ktieb tal-Kronaki. Meta miet Ġehoħajada, il-prinċpijiet ta' Ġuda marru jsellmu lis-sultan f'wiċċhom fl-art. Mbagħad is-sultan tom widen. Huma ħallew it-tempju tal-mulej Alla ta' missirijiethom u marru jaqdu ġbijat tal-asera u idoli u l-korla tal-mulej xelet kontra Ġuda u Ġerusalem minħabba din il-ħtija tagħhom. U bat profeti biex ireġġaħħom lura għand il-mulej. Daw widbuhom iżda huma ma tawx widen. Mbagħad l-Ispirtu ta' Alla mela ruħ Zakkarija bejn il-qassis Ġehoħjada u qam f'nofs il-poplu u kellimhom hekk. Dan jgħid Alla, għala qegħdin tiksru l-kmandamenti tal-mulej, għalhekk ma tistgħux issibu r-riżq. Intom tlaqtu lill-mulej u telaq lilkom. Iżduma ftehmu bejniethom u bl-ordni tas-sultan ħaġruh fil-bitħa tat-tempju tal-mulej. U s-sultan Ġowas neza il-ġid li Ġehoħjada missier Zakkarija kien għamel miegħu u qatillu lill-ibnu li hu jmut qal ara jara l-mulej u jitlob il-kont u. Ġara li felu is-sena l-eżerċtu ta' Aram tala għal Ġowas, daħlu f'Ġuda f'Ġerusalem u erdu mill-poplu il-prinċpijiet kollha tiegħu u batu l-priża tagħhom kollha lis-sultan f'Damasku. Għad li l-eżerċtu ta' Aram ġie bi ftit nies, il-mulej telaq f'idejhom l-eżerċtu kbir ħafna, għaliex kienu telqu l-mulej Alla ta' missirijiethom. B'hekk għamlu ħaq minn Ġowas, wara li telqu minn ħdejh u ħallewh midrub sewwa, il-qaddejja tiegħu għamlu konfoffa kontrih biex jitħallsu minnu talli kien xerred dem bin Ġehoħjada il-qassis u
u qatluh f'Sottu u hekk miet. U difnuh fil-belt ta' David, imma mhux fl-oqbra tas-Slaten. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. It-tjieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. It-tjieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. Għamilt patt mal-magħżul tiegħi, ħlift lil David għaddej tiegħi. Jiena nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem, f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. Flimkien? It-tjieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. It-tjieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem, u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Nagħmel li nislu jibqa' għal dejjem, u tron tiegħu ikun bħal jiem tas-sema. It-tjieba tiegħi nżomma fuqu għal dejjem. Jekk uliedhom iħallu l-liġi tiegħi u ma jimxu skont il-preċetti tiegħi, jekk huma jiksru l-liġijiet tiegħi u ma jħarsux il-kmandamenti tiegħi. Tjieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. Jiena nikkastiga ħtijietom bil-virga u bis-swat il-ħażen tagħhom, iżda ma warrabx tjubiti minnu u ma niksirx il-kelma li tajtu. It-tjieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. Umu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu Kristu għad li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum Mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobgħod il-wieħed u jħobb lill-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Għalhekk ngħidilkom tinkwetawx ruħkom għal ħajjitkom x'se tieklu jew x'se tixorbu, anqas għal ġisimkom x'se tilbsu. Jaqgħu il-ħajja mhijiex aqwa mill-ikel u l-ġisem aqwa mill-ilbies. Ħarsu lejn l-asafar tas-sema, la jiżirgħu u lanqas jaħżdu u lanqas igezzu fl-imħażen. U madankollu missierkom li hu fis-smewwiet jitmaħħom. Intom ma tiswewx aktar minnhom. U minn minnkom bl-inkwiet kollu tiegħu se jseħħu jtawwal omru imqar b'jum wieħed biss. U għall-ilbies għalfejn tinkwetaw ruħkom? Ħarsu lejn il-ġirji tal-għeliqi kif jikbru u la jitħabtu u lanqas jinsġu. Madankollu ngħidilkom aqqas Salamun fil-glorja kollha tiegħu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom. Mela jekk Alla jlibes hekk imqar ħaxixa selvaġġa li llum hawn u għadha tinxteħed fil-forn, kemm aktar lilkom nies ta' fejdeġ kajkna. Għalhekk toqgħodux tinkwetaw ruħkom u tgħidu se nieklu, se nixorbu, se nirbsu. Dawn huma kollha ħwejjeġ li jfittxuhom il-pagani, imma missierkom li hu fis-smewwiet jaf li dawn kollu teħtieġuh. Mela fitxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla u dan kollu jingħatalkom ukoll. Mela toqgħodux tħabbru raskom għall-għada għax il-jum ta' għada jħabber rasu u għalih innifsu. Biżejjed hu għal-jum it-taħbit tal-ġurnata. Il-kelma tal-Mulej. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum għaliex interessanti. Il-kelma tal-li dejjem ħajja dejjem sabiħa. Kultant hija diffiċli. L-ewwel lezzjoni tal-lum pereżempju hija ftit diffiċli.
fiha ħafna ismijiet, ħanidilkom ftit fuq x'inhi. Dan Ġehoja da kien il-qassejs, il-qari tal-lum ikompli mal-qari tal-bieraħ. Tajjeb, kien il-qassejs, kien hemm lis-sultan biex jilħaq sultan, leġittimu, imma l-affarijiet jinqalbu. Dan miet Ġehoja u it-tifel tas-sultan dar kontra it-tifel tal-qassejs. Beda jikkorreġih, beda jġbidlu l-attenzjoni Zakkarija u s-sultan idur kontrih u jispiċċa joqtlu. U il-kittieb qed jikteb fit-tielet seklu għandu f'moħħu jgħid isma' ħafna tagħlimiet, kultant tipprova tagħmel il-ġejt u tlaqata fuq rasek. Imma barra minn hekk il-kittieb qed jinsisti, isma' Alla ma jħallix mingħajr il-ħlas lill-bniedem. Tistennix li tagħmel il-ħażin u tibqa' tgawdi għal dejjem. U hekk ġralu lil dan is-sultan, wara li dara l-ħajja pagana, wara li qatel lill-qassejs, Zakkarija. Jispiċċa ħażin jgħidilna. Dal-kittieb jagħmilha ċara li qisu il-ħlas li kien ħaqqu. Is-sultan Ġowas nesa l-ġejt li Ġehoja da missier Zakkarija kien għamel miegħu għatillu lill-ibnu li u jmut għal ħajara l-mulej u jitlob kontu. Imbagħad dan Ġowas imut mewta kera. Jiġu l-edewa jdawru l-Ġerusalem, iduru kontrih biex jitħallsu minnu tal-li kien xerred demm bin Ġehoja da il-qassejs. U qatluh f'sottu u hekk miet. Il-kittieb qed jgħidilna isma' min jitbiet mit-tempju u min iżeblaħ lill-qassejs għandu l-ħlas tiegħu. Ara ftejt. Kelma fuq il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum huwa parti mid-diskors tal-muntanja, bħalissa qegħdin naqraw siltiet minn dan id-diskors pjuttost twil, kapitlu 5 sa kapitlu 7 ta' San Mattew. U s-silta tal-lum tistedinna biex nikbru fil-fiduċja f'Alla. Il-bniedem ta' żmienna huwa forsi marit b'ħafna ansjetà, b'ħafna tensjoni. U l-qari tal-lum għal diversi drabi jgħidilna isma' toqgħodux tinkwetaw. Isma' għafda f'Alla. Isma' toqgħodx timtala bit-tensjoni x'ħadd jiekol, x'ħadd jixrob, x'ħaj jiġri għada. ħanaraw x'ħaj jiġri. Ħalli fidejn Alla. Ħalli fidejn Alla. U Alla jipprovdi. Huwa id-diskors li qed isejt fid-diskors tal-muntanja. Smajna l-missiena li jinti fis-Smewiet. Smajna diversi drabi. Għafda f'Alla. Dak li tagħmel, it-talb li tagħmel għamlu fil-moħbi lill-Alla. Għax Alla jħosseb u jħallseku. Illum jistedinna San Mattew jew Ġesu jistedinna biex impoġġu il-fiduċja tagħna f'Alla f'kull ċirkustanza, ma nkunux bħal pagani li jqogħdu jinkwetaw x'ħan jieklu, x'ħan jixolbu, dawn affarijiet tal-pagani jgħid Ġesu. Għafda f'Alla dik it-tagħlima. Aħna tliet qassisejn dun Mikel Galja, dun George Frendo u jien, għada jekk Alla jrid talqu 40 sena saċerdoti. U ġejna hawnhekk fis-Santuarju ta' Pinu bħalma nagħmlu kull sena biex nirringrazzjaw lil Alla talli għafdalna din il-missjoni dan u nirringrazzjaw lil Madonna tal-ħidma li għamilna. Tajjeb, bil-ħila talla, bil-ħila talla. Nixtiequ nirringrazzjaw lil Alla, nixtiequ nirringrazzjaw lil Omna Marija, nixtiequ nirringrazzjaw il-ġenituri tagħna u l-familjari tagħna biċċa minnhom mejtejn. Nitolbu kollha għal dawk in-nies kollha li iltqajna magħhom matul dawn l-40 sena ta' ministeru. Biċċa minnhom Għawdex, biċċa minnhom Malta, biċċa minnhom barra minn Malta. Nitolbu l-mulej biex iżomm idejn fuqna. U fl-aħħar nett nitolbu għal
l-isqof li ordnana, l-isqof Kawki, għalli jagħtih il-ġenna, u nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji. Il-mulej jżomm idej fuqna l-koll. Ħanqu bil-wiefa. Ħuti eżies, permezz tal-magħmudija Alla l-Missier laqana fil-pjan kbir tiegħu tal-fidwa. Nitolbuh biex jenna ngħixu kuljum b'fiduċja sħiħa fil-provvidenza tiegħu. Ngħidu għalhekk mulej kattar fina il-fidi fik. Mulej kattar fina il-fidi fik. Għall-poplu qaddis Talla biex ikompli jiġħad għall-idoli tal-flus u tal-ħakma u jżomm ħajja fih is-sejħa għal dusija nitolbu. Mulej kattar fina il-fidi fik. Għall-gbarat tad-dinja biex fil-waqt li jfittxu l-ġid tal-bniedem jaraw kif dan għandu jitqassam tajjeb ma' kulħadd nitolbu. Għall-foqra sabiex il-provvidenza ta' Alla tgħinhom jgħixu d-diffikultajiet ta' kuljum b'tama sħiħa fit-tieba kbira tiegħu nitolbu. Għalina l-koll biex nirbħu kull kompromess li tipproponilna d-dinja u naqdu biss lil dak li miet u l-xoxta għalina nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina li nafdaw fil-provvidenza tiegħek nitolbu. Nitolbuk għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, tolbuk għal speċjalment għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fil-ħniena tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji nitolbu. Nitolbuk ukoll għal paċi fid-dinja mulej inti taf kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek. Dawwel il-mexxejja tal-pajjiżi biex ma jimxux fuq ħsibijiet ta' gwerra, ta' armamenti, imma fuq paċi dejjema nitolbu. U Alla ta' tieba bla talf, fil-ġisem ta' ibnek Ġesu inti tagħtina l-ħobb tagħna ta' kuljum. Għallimna nuru bl-imħabba il-provvidenza tiegħek lejn kull bniedem. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerti tal-Knisja ferħana u lilna li tajtna kull xorta ta' ġejt fi Kristu l-Feddej imwielet mill-Verġni bla bit-tifsa għatina il-frott ta' għena bla tmiem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mis-Sir Qaddejs tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr u nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din it-tifkira tal-Verġni Marija il-bint maħbuba tiegħek. It-twelid tagħha kien ta' fer kbir għad-dinja kollha. It-twelid ta' Kristu minna bħala Om Verġni kien dawl ħieni għalina lkoll. Il-ħajja umni tagħha iddawwa l-knejjes kollha. Il-mewt ħinja tagħha waslita fis-sema fejn bħala oħtna u omna ħerqana tistenniena sa ma jasal il-waqt li magħha ngawdu għal dejjem id-dera tiegħek. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-Anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Osanna f'loli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej isem il-Mulej, osanna f'loli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, b'mod speċjali l-erwieħ ta' Kalinu, Azzopardi u Joe Grima. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mar-Apposti, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna dnubietna bħalma naflu lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li jinti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Kien jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisboqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Oh,
Marija Alla u Omna, bierek il-familji tagħna. Nissel fihom spiritu nisrani u sentimenti ta' tieba, rispett u imħabba. Żur il-familji tagħna o Marija, fejn hemm id-dwejja għati l-faraġ, fejn hemm il-ġlied ġib il-paċi, fejn hemm il-firda oħloq l-għaqda u fejn hemm il-lejra it-tfal vera mħabba. Aqsam magħna il-ferħ u n-nikket tal-ħajja. Meta nkunu ferħanin bierek il-għena tagħna biex ikun dejjem kif irid Alla. Meta nkunu mdejqin għatina l-kuraġġ u l-għajnuna biex inġorru s-salib tagħna. Verġni Marija żomm il-familji tagħna maqudin fl-imħabba. Għamel li fehmietna jkunu jaqblu mat-tagħlim ta' Kristu u l-Knisja tiegħu. Għatina l-għajnuna biex ma jonqsux fina il-fidej, it-tama u l-imħabba. La twarrabna qatt minn taħt il-ħarsien tiegħek. Amen. Nitolbu. Wettaq mulej fil-fema tagħna is-sagramenti tal-fidi vera biex aħna nistqarru li Ġesu li twilet mill-Verġni Marija u veru Alla u veru bniedem bil-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet għas-salvazzjoni tagħna aħna jistħoq ilna naslu għall-għena ta' dejjem. Bi Kristu siedna. Amen. Il-mulej magħkom. U jek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.